Mela Bjorn, nħolilek, Marija l-Marti, u nwedek li nżommok ruħik li lek, fir-nis tajjeb ħażin, fil-martu fil-saħħa, li nħobbok u rispettak, tul ħajti kollha. Such a heart. Jiena Marija nħolilek Bjorn żewġ, nwedek li nżommok ruħik lek, fir-nis tajjeb ħażin, fil-martu fil-saħħa, li nħobbok u rispettak, tul ħajti kollha. Kien b'dan il-kliem li s-sibt fil-għaxija Bjorn u Marija siġillaw l-imħabba tagħhom. Dan iż-żwieġ huwa wieħed speċjali għaliex din il-koppja hija ta' ispirazzjoni għal bosta minħabba li Bjorn ilu għal aktar minn sena u nofs ibati minn marda tal-ALS. Marda terminali li però ma qatatlux qalbu milli jagħmel kuraġġ lil ħaddieħor. Huwa dan il-kuraġġ li jġib l-ammirazzjoni ta' bosta e kif Bjorn qal li din jaf tkun l-aħħar sena ta' ħajtu u għalhekk irid igawdiha ma' dawk li l-aktar iħobb fosthom dik li issa hija martu Marija. Fil-fatt saħħet Bjorn dan l-aħħar ma kinitx mill-aħjar u ftit tal-imilu sapruħu jiddiskuti tmiem ħajtu mat-tabib tiegħu. Minkejja dan Bjorn iżżewweġ u se jibqa' jaħdem bit-tama li tinstab kura li tajn lil nies oħra. Bjorn u Marija baqgħu għaddejjin bil-pjan tagħhom u kienu bosta dawk li awgurawlhom l-isbaħ xewqat. Ġrajja ta' determinazzjoni u kuraġġ li qed tispira lil bosta biex iħarsu lejn il-ħajja u l-imħabba minn lenti aktar pożittiva. You know it's true. Everything I do.